media laborista u minn diversi ġurnali propju dwar dak illi kienem dwar intħili li kienem minn Beppe Fenekadami u propju naqat miegħi issa l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Beppe Fenekadami. Grazzi Luis. Grazzi lilek. Ir-reazzjoni tiegħek propju dwar dan ir-rapport li għadu kif ħareġ. Ekku, ftit ta' minuti ilu Luis ġad nfaqad bużżieqa oħra li ilu jonfoħ Joseph Muscat dal-aħħar issa 4 xhur. Illum ħarġet l-inkjesta li sar dwar il-skandlu ta' Beppe Fenekadami u l-involviment tiegħu f'kumpanija partikolari f'dak li għandu x'qasam il-ħidma privata tiegħi, għax-xogħol privat tiegħi. U llum dan ir-rapport tal-inkjesta jifqa' kull allegazzjoni li saret fil-konfront tiegħi. Infakkar dawn kienu allegaw illi jiena intħalt fix-xogħol tal-pulizija biex tieqaf f'xi investigazzjoni. Din ma rriżultatx. Kien hemm allegazzjoni illi jiena intħalt fix-xogħol tal-Avukat Ġenerali biex ma ssirx xi investigazzjoni. Din ma rriżultatx. Kien hemm allegazzjoni illi jien kont involut f'xi ħasil ta' flus, xi korruzzjoni, ma xmaqalux fuq, ġabuli traffikant ta' droga lili. Din ma tirriżulta imkien. Kien hemm allegazzjonijiet illi jiena intħalt u anke ma' awtoritajiet oħra fosthom l-MFSA. Din ma tirriżultax. Imkien fir-rapport li ġie ppubblikat illum ma jirriżultaw l-allegazzjonijiet li ilhom isiru fil-konfront tiegħi għal dawn l-aħħar 4 xhur. Dan huwa l-Gvern ta' Muscat li tfattajn biex minn għalih iħammeġ lilna. Jiena Luis issa għaddejt minna ftit tal-ġimgħat ilu kien hemm libel li jiena rbaħt lill-medja laboristi fejn kienu ivvintaw storja fil-konfront tiegħi u dik irbaħta. Illum għandna inkjesta illi ġiet ippubblikata ftit tal-minuti ilu. U li tlabt inti wkoll kont illi tlabt issa nifhem għalfejn Joseph Muscat ilu 10 tiem jistenna din l-inkjesta f'idejh biex jippubblika. Imkien ma jirriżulta illi jiena b'xi mod abbużajt bil-pożizzjoni tiegħi pubblika u privata. Imkien ma jirriżulta illi jien kien hemm xi awtorità li qed investiga lili jew xi kumpanija illi kienet qiegħda li kelli relazzjoni professjonali magħha, imkien ma jirriżulta li jien abbużajt mill-pożizzjoni ta' membru parlamentari. Illum għal darb'oħra għax is-sewwa jirbaħ żgur Luis. Ekku dik dejjem. Illum għandna konferma illi Joseph Muscat ebad din il-kampanja jattakka lill-oppożizzjoni bl-iktar mod muqżis, l-iktar mod malin biex minn għalih iħammiġna. Illum għal darb'oħra issa ftit tal-minutin għandna l-konferma illi llum għandna strateġija ta' Muscat illi jitfattaj biex minn għalih iħammiġna, strateġija ta' Muscat biex minn għalih jalqidna ħalqna, però din qed twaslu mkien il-poplu Malti llum jaf li f'Malta għandna gvern korrott immexxi bil-Prim Ministru Joseph Muscat u ebda invenzjoni, ebda tfiħ ta' tajn, mu ħatwaqqaf lili, mu ħatwaqqaf l-oppożizzjoni milli nkomplu bil-ħidma tagħna. Ekku, naħseb illi propju milli naraw, milli dak li kien qiegħed jiġri Beppe propju nisimgħu bi skandlu wara liħor, imbagħad nisimgħu li l-gvern jattakka lill-oppożizzjoni u jipprova jitfa' tajn kif semmejt inti propju fuq xi każ fuqek jew fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Hija xi ħaġa li saret issa n-norma, saret ċada illi wieħed jistennija, però naħseb illi mhuwiex ġust fuq propju fuq il-persuni illi qegħdin imexxu l-oppożizzjoni. Mhuwiex ġust fuq min jagħmel l-affarijiet sew. Jiena issa ili 4 xhur, day in day out, jivvintaw storja wara jkabbru din l-istorja, jkabbru din il-bużżieqa fil-konfront jew li jiena nindaħal lill-pulizija, li jiena waqqaft lill-pulizija. Taf min waqqaft qalu jiena ta' li dak li għamlu kummissarju tal-pulizija lil Michael Kassar. Ġie il-persuna li Joseph Muscat għamel kummissarju tal-pulizija, huma kienu qegħdin jallegaw sa ftit minuti ilu illi jiena waqqaftu milli jagħmel xogħlu. Dik il-bużżieqa li nfaqat. Kienu qed jallegaw illi jiena ntħart lill-Avukat Ġenerali biex ma jagħmel xogħlu. L-Avukat Ġenerali li kien hemm fi żmien Gvern Nazzjonalista u li għadu hemm sal-lum. U dik il-bużżieqa infaqat. Kienu qegħdin jallegaw illi jiena kont qed nabbuża bil-pożizzjoni tiegħi għax kont assistent parlamentari fil-leġislatura l-oħra. Dik il-bużżieqa illum infaqat. Illum għandna sitwazzjoni fejn it-tajn li jitfgħu lejna l-oppożizzjoni ma jeħilx magħna, però tajn li jkun jitfgħu lejna jħammġilhom idejhom. Dawn huma nies illi jażaw din l-istrateġija, din it-tattika. Minn għalihom li jistgħu jgħidu isma' illum il-poplu Malti huwa konvint. M'hemm ħadd hemm barra, illum kulħadd konvint li dan llum għandna l-iktar gvern korrott
fl-istorja ta' pajjiżna. No two ways about it. Bilem barra kulħadd jaqbel, nazzjonalisti, laboristi, dawk li m'għandhomx partit, kulħadd jgħid dan huwa gvern korrott minn fuq s'isfel. X'jagħmel Joseph Muscat? Jgħid mela n-nies konvinti li aħna korrotti. Mela x'taf x'nagħmlu? Ejja ngħidu li l-oppożizzjoni hija korrotta daqsna. U jibdew. U l-ewwel jaqbdu mal-kap tal-partit, u mbagħad jaqbdu ma' Mario De Marco, u mbagħad jaqbdu ma' Fenek, u mbagħad jaqbdu ma' Beppe Fenek Adami, u mbagħad jerġgħu jaqbdu ma' Beppe Fenek, u mbagħad jerġgħu jaqbdu ma' Beppe Fenek Adami, u mbagħad jerġgħu jaqbdu mal-kap tal-partit. Però din it-tattika mi se twassalhom minn kien. Jiena llum kuntent li iva wara 4 xhur ħarġet il-verità, l-allegazzjonijiet kollha li saru fil-konfront tiegħi l-ebda waħda isfet fuq l-abjad mar-riżultat. L-aħħar mistoqsija. Kif għattinti, miex l-ewwel darba illi l-Partit Laburista jattakka lil Beppe Fenek Adami. U mis-se tkun l-aħħar. Però xi stigak u xi komplitik is-saħħa biex inti tkompli tkun parti mill-Partit Nazzjonalista u li tkompli tkun parti minn din l-oppożizzjoni li hija effettiva. Jiena naħseb illum l-elezzjoni li ġejja Louise mhix elezzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. L-elezzjoni ġejja hija il-poplu jiddeċidi jekk jiġi ħalli dik il-klikka korrotta ħallila u giddiema li hemm f'Kastilja. Illum dan il-pajjiż huwa mmexxi minn klikka ta' nies korrotti, giddibin u ħallilin. U naħseb jiena gburi illi nagħmel parti minn dan il-marxna dan il-parti tiżjed dan il-moviment illi issa qed jgħid issa iżejjed too much. Dan huwa gvern korrott fi żmien 4 snin irrenda lilu nnifsu l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna u m'għandix dubju l-poplu Malti jasal il-mument fix-xhur li ġejjin fejn iva jasal il-mument fejn jgħid daqshekk li din il-klikka korrotta illi sfortunatament ħadet li dal-pajjiż f'idejha. Grazzi ħafna, Dr. Beppe Fenek Adami.